Żvelajna li l-Partit Nazzjonalista qed iħaddem skema oħra ta' finanzjament illegali u din id-darba qed jifroda lill-istituzzjonijiet Ewropej. Telefonati li għamilna fid-Dar Ċentrali huma l-prova li l-ħaddiema tal-MPs jirrapportaw id-Dar Ċentrali għax hemm huma l-uffiċini tagħhom kontra ir-regoli Ewropej u bi skema ta' frodi. Kienet investigazzjoni esklusiva tal-Gazzetta Kulħadd li kixfet kif il-membri parlamentari Ewropej qegħdin jużaw spazji fid-Dar Ċentrali u jħallsu għalihom minn flus li l-Parlament Ewropew jaddilhom għal anijiet oħra. David Casa, Roberta Mezzola u Therese Komodini Kakija qed iħadmu din l-iskema u qed jużaw parti mill-4,299 euro li għandhom fix-xahar biex suppost jamministraw uffiċċju fil-kostitwenza. B'hekk il-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil qed idaħħal kemxa tajba fid-Dar Ċentrali. One News ċempel id-Dar Ċentrali biex jistaqsi appuntament ma' wieħed mill-MPs. Dawn mhux suppost iħallsu biex joperaw l-uffiċċju tagħhom minn hemm, imma tar-reception mingħajr tlaqliq ikkonfermawlna li hekk qed isir. Nixtieq nagħmel appuntament ma' xi ħadd mill-MPs jekk jogħġbok, jew David Casa, jew Roberta jew Therese. Ma Therese? Ma xi ħadd minnhom. Ħa nagħmlek ma dan, ta' ma Kevin Mizzi, dak tagħha. Jew ma xi ħadd minnhom, jew Roberta jew David Casa naraw naqra. Fimni, dawk għad ma ħadd minnhom. Ma ta' Therese hawn xi ħadd. Mela ħa nitkellem magħha fil-każ dawn nistgħu nagħmlu l-appuntament magħhom fl-uffiċċju d-Dar Ċentrali. Iva, mela. All right, ħankellmu mela. Kellem il-Kevin Mizzi, ta' nagħmlek miegħu. Grazzi. Ridna nkunu nafu jekk hux mid-Dar Ċentrali biss qed joperaw u l-konferma ħadniha mingħajr ma kellna nagħmlu ħafna sforz. B'dan il-mod tar-reception reġa' konfermalna li l-Partit Nazzjonalista qed iħaddem skema kontra regoli tal-Parlament Ewropew. Hello, Dar Ċentrali. Hello, nixtieq nagħmel appuntament ma' Sur David Casa, please. David Casa, naraw xi ħadd. Jiena tajjeb ċempil temmek jew għandu xi uffiċċju ieħor? Le, dan hawn x'ismu hawn id-Dar Ċentrali għandu extensions imma ħareġ hawn x'ismu Andre. All right. Għax jiena qaluli li Andre hemm ipoġġi bil-Malti. Andre jpoġġi hemm ġifieri. All right. Okay. U Roberta wkoll għandu uffiċċju hemmhekk jew dik? Roberta għandha nies tagħha hawnhekk ukoll u Therese ukoll. Il-partiti politiċi ma jistgħux jaġixxu hekk b'fondi Ewropej. Il-konsegwenzi tal-emil tal-MPs Nazzjonalisti Maltin huma serji ħafna. Tant li f'pajjiżi oħra fejn seħħew każijiet simili investigat il-pulizija.